Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal l-inkjesta maġisterjali voluminuża li ġiet ippubblikata mill-Gazzetta Malta Today hija konferma li l-pajjiż hu maħkum minn organizzazzjoni mafjuża u establishment kriminali. F'Masreli fil-Melliħa, il-kap nazzjonalista fisser l-inkjesta b'aktar minn 1200 paġna bħala storika u bla preċedent. Għalli din maħarset lejn wiċħat u saret minn maġistrat li ma beżet minnħat mill-ebda pressjoni u teddit li qal li sar kontrija għax qal li kienet imnebħa mitfittxija għal verità minn dmira lejn il-ġustizzja u mill-ġurament li ħadet lejn il-Kostituzzjoni. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech allega li l-Prim Ministru Robert Abela attakkaw instiga lin-nies kontra l-qrati u l-ġurnalisti għax qal li ma rridx li l-inkjesta jsir pubblika. Madankollu qal li llum ħarġet il-verità. Qal li l-Prim Ministru rema lil poplu u lil pajjiż biex isalva hu. Dr. Grech qal li l-poplu ma jiflaħx iżjed u jrid jgħix f'pajjiż bit-tmexxija mimlija enerġija u ideat. Qal li l-Prim Ministru moħħu biss biex jaħdem għalih u akkużah b'gideb meta qal li l-Partit Nazzjonalista jrid joħloq nażba. Il-kap nazzjonalista qal li 5 ijiem wara dan id-diskors il-Prim Ministru għadu ma marx għand il-Kummissarju tal-Pulizija kif talbu jagħmel. Il-kap nazzjonalista qal li l-Prim Ministru jinsab maqbud f'morsa interna mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat li miegħu qal li jagħmel patt max-xitan f'Jannar ta' 4 snin ilu biex isir Prim Ministru. Dr. Grech akkuża lil Prim Ministru li huwa kompliċi għax qal li l-Prim Ministru ilu 3 snin jaf li hemm frodi għax qal li wieħed mill-persuni akkużati qallu b'dan. Qal li għalhekk ma rridx li l-poplu jkun jaf x'fiha l-inkjesta maġisterjali. Dr. Grech staqsel il-Prim Ministru fejn se jkun 48 sija oħra jekk hux Kastilja jmexxi lil pajjiż jew quddiem il-qorti ċabċab lil Joseph Muscat għax qal li jibża minnu. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li l-pajjiż jinsab fl-akbar ħerba fl-istorja tiegħu bi gvern li qiegħed fl-iżbarra tal-qorti qal li l-poplu jinsab imxebba. Tant li anke partitarji laburisti akkaniti qed jgħidulu li jinsabu imxebba bl-atteġġjament tal-Prim Ministru. Ħeġġeġ lin-nies jagħmlu kuraġġ għax qal li l-Partit Nazzjonalista f'dawn il-momenti diffiċli jagħti triq il qudiem b'viżjoni kif jista' jkompli jirnexxi fl-Ewropa, inkluż permezz ta' fondi Ewropej. Qal li l-pajjiż ma jistax jibqa' sejjer fir-rotta li ħadu fiha dan il-gvern.